Għaddej ġmielu x-xogħol fuq il-bini tal-kumpless ta' St. Michael's Hospice f'Santa Venera li diġà ra tlestija tax-xogħol ta' kostruzzjoni. Dan il-kumpless se jkun l-ewwel ta' tip tiegħu f'Malta li se joffri kura paljattiva ċentralizzata f'ambjent tal-ula livell għal pazjenti. Fih se jkun hemm 16-il kamra li fihom il-pazjenti nataw kura paljattiva imdawrin bil-qraba tagħhom. Il-proġett jinkludu wkoll day therapy unit u klinika għall-outpatients li minnhom se jkunu offruti servizzi għal pazjenti bil-kanċer, kundizzjonijiet newroloġiċi u mart serju tal-qalb u tal-kliewi. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 13 miljun euro li 8 miljuni minnhom ġejjin mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali u 900,000 euro oħra mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Il-Kap Eżekuttiv ta' Hospice Malta Kanet Delija spjega li fil-preżent Hospice Malta tagħti għajnuna lil aktar minn 1300 familja fis-sena u b'dan il-proġett se tespandi s-servizzi u tilħaq aktar nies. B'dan il-proġett ta' St. Michael's ħankomplu nestendu s-servizzi tagħna kemm dawk ta' outpatients u ta' fil-komunità kif ukoll ta' inpatient services li huma bżonjużi għal numru ta' pazjenti li sfortunatament ma jkunux jistgħu jibqgħu id-dar. Għaldaqstant l-għajnuna kbira mill-fondi tal-Unjoni Ewropea kif ukoll fondi oħrajn li nixinna nġibu mill-ministeri differenti u anke minn awtoritajiet u mill-pubbliku ġenerali ikomplu jissapportjawna biex dan is-servizz jingħata b'mod tajjeb kalla jrid mis-sena d-dieħla minn dan iċ-ċentru ta' eċċellenza li ħajkun St. Michael Hospice għal pazjenti Maltin u għawċin kollha. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Chris Bonnet li żar ix-xogħlijiet irringrazzja lil hospice tas-servizzi li toffri u nota li dan huwa investiment ieħor fin-nies għaliex il-pazjenti se jingħataw is-sapport meħtieġ imdawrin bil-familji tagħhom.